Ir-referendum dwar il-kaċċa fir-rebbija kien is-seba' wieħed li qatt sar f'pajjiżna. Madankollu filwaqt li l-ewwel sitta kienu konsultattivi, dak tal-kaċċa kien l-ewwel wieħed abrogattiv. Dan ifisser li r-riżultat se jkun applikat mill-ewwel mingħajr il-bżonn ta' approvazzjoni tal-Parlament. Kien ukoll l-ewwel referendum li jitratta kwistjoni ambjentali li mhix marbuta ma' kwistjonijiet ta' reliġjon jew sovranità. Lura fl-1870 il-poplu Malti ivvota fl-ewwel referendum dwar jekk membri ekleżjastiċi għandhomx ikunu eliġibbli għal Kunsill tal-Gvern. 96% ivvutaw favur. It-tieni referendum seħħ fl-1956 fejn il-proposta mresqa kienet l-integrazzjoni mal-Gran Brittanja. b'77% għal darb'oħra ir-riżultat xaqleb lejn dawk favur. Madankollu l-proposti qatt ma ġew implementati hekk kif fl-1964 fit-tielet referendum ta' pajjiżna il-poplu Malti ivvota favur l-indipendenza. Il-voti favur ammontaw għal 54%. Fl-1973 sa referendum ieħor li ma kienx wieħed nazzjonali, dan għaliex għalih setgħu jivvutaw biss l-Awċin. Il-mistoqsija kienet dwar jekk Għawdex għandux jibqa' differenti minn Malta filwaqt li jkollu l-Kunsill Ċiviku tiegħu li seta' jimponi taxxi speċjali fuq l-Awċin. 77% ivvutaw favur, iżda eventwalment il-Gvern xolja dan il-Kunsill. U fil-ħames referendum, propju fl-2003, 53% tal-poplu Malti ivvota favur id-dħul ta' Malta fl-Unjoni Ewropea. L-aħħar referendum qabel dak tal-kaċċa sar fl-2011 dwar id-dħul ta' dritt ta' divorzju f'pajjiżna. 53% tal-elettorat ivvota favur dan id-dritt ċivili. Minn dawn is-seba' referenda kienu biss tad-divorzju u tal-kaċċa li ma kinux organizzati mill-Gvern tal-ġurnata.